Raġel 54 sena baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti brabta m'aggressjoni u serqa fuq anzjan f'Santa Venera. Il-każ seħħ fis-7 ta' Mejju li għadda l-ħabta tal-11 ta' bil-lejl meta l-anzjan ta' 75 sena instab mixħut mal-art b'feriti f'rasu f'Misraħ il-Barriri. Min sarriċ tal-pulizija riżulta li xi ħadd ħebba l-anzjan waqt illi kien miexi. L-aggressur waqqgħu fl-art u saraqlu l-kartiera li kien fiha xi flus. L-akkużat ġie arrestat mill-Pulizija tal-Iskwadra tar-Reati Maġġuri u l-Pulizija mid-Distrett tal-Ħamrun wara illi l-Pulizija qalet li ġie identifikat grazzi għal diversi investigazzjonijiet u analiżi minn kameras tas-sigurtà. L-imputat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Gabriele Moċċa ta' 39 sena ngħata sentenza ta' 18-il xahar ħabs wara li ammetta li seraq 900 euro flimkien ma' xi pakketti ta' sigaretti minn ħanut tal-Verċa. Ir-rejat seħħ f'Ottubru li għadda fi triq il-Ħalel San Pawl il-Baħar għal ħabta tas-7:15 ta' filgħaxija. Meta ddeher l-ewwel darba l-qorti l-imputat ċaħat l-akkużi miġjuba kontrih iżda eventwalment ammettihom u anki illi żamm mara kontra r-rieda tagħha u li kellu fil-pussess tiegħu sikkina. Filmati li ġew elevati minn kameras tas-sigurtà fl-inħawi fejn hemm il-ħanut waslu biex ġie identifikat ir-raġel. Wara li kkunsidrat il-kondotta tal-akkużat u nnotat il-fatt li jikkopera mal-pulizija, il-qorti tagħtu sentenza ta' 18-il xahar ħabs, multa ta' ftit aktar minn 116 euro u ordnatlu irott il-flus illi seraq mill-ħanut, kif ukoll li jħallas l-ispejjeż tal-qorti.